Tul is-sena d-dieħla l-Gvern se jinvesti kważi 4 miljun euro biex isostni t-trasport pubbliku b'xejn għall-anzjani ta' aktar minn 75 sena, għaż-żgħażagħ ta' bejn l-14 u l-20 sena, kif ukoll għal persuni b'diżabilità. Ħabbar dan il-Ministru Ian Borg waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar il-miżuri tal-Baġit fit-terminus tal-karozzi tal-linja fil-Belt. Dan bħala parti mill-impenn illi fil-futur it-trasport pubbliku ikun b'xejn għal kulħadd. Il-Ministru Borg qal li l-budget fih 171 miżura bħala parti minn viżjoni sostenibbli u soċjali. Rajna kif se nkomplu nsaħħu trasport pubbliku li llum jużawh ammont ta' nies rekord billi nagħtu wkoll l-anzjani tagħna l-miżuri b'xejn. Irridu naraw iktar trasport bil-baħar illi jniġġes inqas li ma jkollokx konġestjonijiet ta' traffiku bih. L-infrastruttura li qed nibnu mhux biss għall karozzi, mhux biss nindirizzaw il-bottlenecks, imma anke infrastruttura għal min irid isuq ir-rota għal min irid jimxi. Qal li fl-aħħar sena l-karozzi tal-linja qabbew aktar minn 53 miljun passiġġier, żieda ta' 60% fuq l-2011. Fl-isfond ta' żieda fil-patronaġġ il-Ministru Borg elenka żieda ta' 40 karozza tal-linja ġdida, kif ukoll żieda fir-rotot u l-frekwenzi. Dan bħala parti minn viżjoni għal trasport alternattiv li naqqas il-konġestjoni tat-traffiku u jtejjeb il-kwalità tal-arja. Din se tkun mejjuna wkoll minn skemi li se jitkomplew u se jagħtu eżenzjoni mit-taxxa ta' reġistrazzjoni għal min jibdel il-vettura għal waħda li tniġġes anqas, filwaqt li fakkar fil-miżura mħabbra fil-Baġit dwar tariffi orħos tad-dawl għal min jiċċarġja vettura elettrika id-dar. Dwar l-infrastruttura, Dr. Borg qal li l-Gvern investa fit-toroq aktar minn gvernijiet preċedenti kollha. Qal illi fl-ewwel sena mill-proġett ta' 700 miljun euro fil-bini mill-ġdid ta' toroq residenzjali diġà beda jitħalla l-frott b'numru ta' toroq lesti. Komplit ukoll il-ħidma fuq proġetti infrastrutturali medji u maġġuri. Ħidma li se tirranka tul l-2020 fejn fost l-oħrajn il-proġett tal-Junction fil-Marsa se jitlesta ferm qabel mistenni u se jinbeda il-proġett tal-Mini f'Pembroke. Mhux biss ser nkunu qed nagħtu lin-nies matul is-sena d-dieħla l-proġett tant mistenni tal-Marsa li diġà bdew jaraw il-frott tiegħu ma s-sena d-dieħla jkun komplut u dak ser ikun qed jinħass ħafna, imma anke proġetti oħrajn il-Mini ta' Santoloċija, Central Link, l-Imsida Creek fejn hemmhekk għandek problemi ta' konġestjoni u direzzjonijiet differenti. Dan kollu jkompli jimla lin-nies b'ottimiżmu. Il-Ministru elenka wkoll l-iskemi li l-Awtorità tal-Ippjanar wettqet fl-aħħar xhur, fosthom il-Fond tal-Ippjanar tal-Iżvilupp amministrat mill-Kunsilli Lokali, l-iskema Ir-Restawra Darek u l-iskema tal-fidi ta' ċnus li fi ftit jiem diġà rat aktar minn 150 applikazzjoni. Fakkar ukoll fil-proġett tal-Park Nazzjonali f'Taqali b'investiment ta' 20 miljun euro li se jara 450,000 metru kwadru jinbidlu fi spazju miftuħ għal kunċerti kif ukoll għal camping, filwaqt li se jara l-ħolqien ta' trakka 4 kilometri għal ġiri. Fakkar kif dan il-proġett se jkun ikkumplementat bit-tħawwil ta' 80,000 siġra f'dan l-akbar proġett ta' tħaddir f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.